L-Europarlamentari fisem il-Partit Nazzjonalista Francis Zamid-Dimek jingħata l-fiduċja mill-grupp tal-PPE biex jaħdem fuq aġenda Ewropea ġdida dwar il-kultura. Waqt li kienet jikkummenta wara din il-ħatra, Zamid-Dimek qal li jinsab kuntent li huwa fdat biex jaħdem fuq l-aġenda Ewropea l-ġdida dwar il-kultura. Din huwa settur li jaffettwa bosta artisti Maltin u Għawċin minħabba li l-għajxin tagħhom jiddependu wkoll mill-kultura Maltija. Iċ-ċittadini Maltin japprezzaw u jfittxu l-kultura permezz ta' avvenimenti, festivals, kunċerti u materjal audiovisiv. Zamid-Dimek li huwa membru tal-Kumitat tal-Kultura għalli se jkun qed jaħdem għal aktar skemi ta' mobilità sabiex l-artisti Maltin jista' jkollhom iktar opportunitajiet biex juru x-xogħol tagħhom u jiksbu esperjenza il-bogħod minn xtutna. U enfasizza wkoll il-ħtieġa li jippromovi films Maltin u Ewropej u qal li se jaħdem biex dawn ikunu disponibbli fl-iskejjel. Zamid-Dimek, ex-Ministru tal-Kultura, żied li din se tkun opportunità biex jistiedu l-opportunitajiet ta' taħriġ u l-iskemi ta' konsulenza għall-artisti, inkluż dawk professjonisti audiovisivi, u biex jagħmlu disponibbli aktar metodi ta' tagħlim għall-istudenti li jixtiequ jistudjaw aktar fil-qasam tal-kultura. Zamid-Dimek tkellem ukoll dwar l-importanza biex dan is-settur ikompli jikber u kif fondi Ewropej jistgħu jgħinu dan is-settur. U fost l-oħrajn tenna talba tiegħu biex jindirizza l-ħtieġa li l-artisti jirċievu allokazzjoni ta' fondi ġusta għax-xogħol li jkunu qed jagħmlu. Importanti wkoll li jkun hemm aċċess għal aktar fondi lill-entitajiet f'Malta li huma fil-qasam kulturali u li aħna għandna nagħmluha faċli għalihom biex huma jkollhom dak l-aċċess għal fondi Ewropew. Dan huwa l-qasam kulturali, dan huwa l-qasam li allura bil-qalb naħdem fuq dan ir-rapport għaliex huwa marbut mal-ħidma anki ta' dawn l-artisti Maltin li ħaqhom anki rikonoxximent aħjar. Barra minn hekk, Zamid-Dimek tkellem ukoll dwar l-importanza tad-diġitazzjoni tal-patrimonju nazzjonali. Zamid-Dimek tkellem ukoll fil-laqgħat preliminari li kellu fejn kien evidenti li dawk li jaħdmu fis-settur rridu informazzjoni dwar il-finanzjament tal-Unjoni Ewropea għas-settur kreattiv u biex ikun aktar faċli li wieħed jaċċessah huwa wieħed li se jindirizza din il-kwistjoni.